Mario qed jagħmel dak li jħobb jagħmel. Kemm ilek għajt stilista? Mhux suppost nistaqsilek din mistoqsija u ċek taf kif għamel. 28. 28 November. Istrina. 28 November. Għandek mod kif ix-xar mod maġiku ġibu jitkellem. Ma nafx hekk nara, hekk għand vera lin. Ara di mill-ewwel law seħ nara kemm għamlit il-għajxa daw sabiħ. Xiqżis, kważi tinħares, tinduna un aġenna, kważi tinħares lejk. Għajdil najnti, mela, għanurru konftit, kif kienet lina meta? Kif kienet lina? Meta Ramario, għara wicċu. Mela, għanna ritratta kif kienet lina meta marret għand Mario, b'dan ix-xar, nokli. Nokli? U? Ix-xejd tal-kulur kif inhu hemmhekk ma tantx ġobni, kien qixu daqsxi ħadrani rajtu jien. Naqa ġermin look. U rrid inti daqsxej iktar look naħseb na iktar bajdani. Ħanurruħ issa l-kulur aħna jew le. Iva, mela għandna r-ritratt ta' wara hemm. U dan kif inti tħallu. Ma narax kif inhu propi, xorta dan ir-ritratt. Xorta. Le, fil-verità m'hemmx daqshekk jellow tom. Dak ir-ritratt. Il-biċċa tal-ritratt l-ikbar differenza iktar milli l-kulur. Il-mod li kif daħlet xara kien jidher qisu maħruq, qisu traskurat. U ħarġet tidher b'xara jidher vera. Eżatt, ovvjament barra l-kulur għalkemm ma minnex bil-mambirek, jiġifieri użajt il-bleach, xorta. Għamilt lha trattament, jiġifieri dak min taħruf ftit ix-xar u tieħda xejn nourishment ukoll. U r-riżultati xorta hemmhekk qegħdin, jiġifieri. U il-kulur daħalt ilha qed ngħid sew qisu xi. Dak fir-realtà huwa daqsxejn purple, għax jien provajt imbajdu ftit. Qedtlek l-aħdar ma ġobnix, huwa daqsxejn purple. Imma inti fl-iskala tal-kuluri għandek. Ma mhux kulur wieħed għandek? Le, għandha l-lights, jien għamilt il-highlights. Ħanikxef hekk għax naħseb nidher daqsxejn aħjar. Mela, da mhux ħatoqgħu, ma naqgħu hawnhekk. Jiena fuq għamilt highlights. Ma nafx hekk. Ejwa jidru, sa. Għaliex mhux qed nara. Issa qed jidru. Mela, fuq għamilna highlights. Li huma daqsxejn bajdanin, il-kulur hawnhekk aħjar mill-ritratt. U mbagħad fuq wara ffejdi għajtu biex jibqa' daqsxejn dak ir-riflestarus imma vera b'mod naturali. Mhux b'mod invażiv. Arti jagħmel gusta anke l-mod kif joqgħod jippjana. Ir-rux daqsxejn skuri jibqa' niżel ffejdi għad daqsxejn iktar ċar. Biċċa arti insomma, għala Mario, litteralment hemmhekk nagħmel. U jidher daqsxejn iktar grejx issa m'għadux jidher ħadrani. Tajtilha mhux ħażin, eh? Tajtilha qalt li neħel il-ħażin kollu, għall-ewwel qisha bdiet tiddarras ftit lejna u mbagħad qed tlejja tinkalax ma jkun braħtkom. Kontilek ma taqtgħu li. Qabel kellek tiġ f'mej u mbagħad wara t-tieġ tajtu trim għax dejjem jien rridu twil, imma issa kien wasal iż-żmien U Mario għamil li wahda tajba. Għana jrek xieġri, nibqaw narbtu qalbna miegħu vera, u tispiċċa jisad. Fil-verità, taħt kien kollu. Sufir iq jibda vera, u anka kif tagħmlu jiġi kek isu jiġi. Anka pereżempju jinnuża l-ġell għan-nokli, taħt jibda l-ġell, il-nokna ma timbaramx. Għax ikun hemmhekk id-drajnu. Il-ħajja tiegħu sul-volum meta inti ddelku kollu ġell jiġi qisu. Jiġri b'mod naturali u jitlaq nokli xarek, mod naturali ġri kikom mhux. Pero rrit nidlek biex il-nok li ma jibqawx daqseb. All right, ftemna. Imma naħseb li s-sili ta' Mario għaj kolli nħalliħna ekk. Intorġob? Ħafna. Is-sinjur oġbu ġifiri. Ejja, dik id-bissi ma t-sejzi tol, ġifiri. Ma minn jent għajt kullħat toġbu. Vera, vera. Għak bil-kulur kollox. Gentili. Dik għajt. Ġentili, netlu kollox. Xħet jgħalu għajdin? Xħet jgħalu fil-gallerija għalu. Ej, u kol, eh? Lili ma għaltini, xħet jgħalu għajdin. Il-neighbor kelmita, ku xħet jgħalu. Ditta jgħatli mil-gallerija għaltli lina, għattila għaltli kemmu sabiħ dak il-kulur, għaltli fi xemx taf kemm jider sabiħ. Ta, u kemmu pjaċir. Għal-qalbi. Tuħu għost, u għanki t-tuħu għost, isma ħafna. Fiċċemx jider il-kulur ikun ħafna iktar. Kif suppost. Kif għandek il- Il-palissa kulħadd jgħid jistaqsija. Il-palissa kulħadd qed jaqalu ħafna xagħru. Naf li normali għax il-ħarifa. Imma kif tkun taf, kif ħadd tistabbilixxi li dan ix-xahar li qed jaqa' daqshekk normali. U daqshekk mhux, tifhimni x'għan nipprova ngħidlek. Ifhem aħna kif dejjem ngħidu aħna tinxaqilbu lej staġun wieħed. Jiġifieri d-dinja l-istaġuni jekk qed ninnotaw dejjem qed jispiċċaw, jiġifieri
meta staqsini jekkux meta jaqaxar kważi dejjem. Però lej novembru dejjem ikun daqxej iktar. Ġifieri fim qegħdin Ottubru, però għadha ħafna sħana s-sef ġifieri. Imma kull mintkellem bħal jiena anke. Jiena ngħatlek għalfejn ma doffi vera qed jaqli x-xar tinkwetani għax nibda nara. Però mbagħad ma rridux ninsew eżempju wkoll li huwa fatt importanti ħafna. Jekk inti s-sena kellek xahar eksaw u issa twellek saw, l-ammont ħadd ara iktar. Fimdi ġveri jista jkun għax twallek u koll. Jina ftaq xara minn tijaqas bis ninduna. U jek taq xara ċarru twilsaw. Inti għatta. Fim? Ma jina ġibta sem kifuwi biex tifimni. Jek xara tijaqru xara twila u għandu xara twil. Erkam ħati deru. Ġveri il-differenti hija kbira ħafna. Maħx, ma mija hija allarmanti meta tibda tara hija. Għamin, mux ħagħa sabiħa. Mux tumux tibda xej ta' trattamentu. Ta' menna għatrattamentu. Ta' xej detoxifying. Ħafna, ħafna, mill-ewwel jiqaf. Mal-ewwel, vera. Rizultati d-dunkar biex jitwal, imma jekk kun qed jaqgħulek seba, jaqgħulek tnejn jew tlieta. Le, vera. Dik id-differenza. Għalhekk ta' tagħmel. Ngħidulhom x'għamilt biex twalli xahri jiena mill-bidu. Ule waħadlek naqa' biex tgħidilhom mhux għax tajtni ċans tefe. Mhux għax tajtni xi ċans. Le, kull moment waħalt biex tgħid extensions imma ma tantx ittik ċans, Stef. Stef. Kemm għandek. Għarriħom ma fejn wahli. Għem wahli ma taħtu, meħan għot nikxef. Mela. Supposta mela għom biex ma tinkxef. Ma naħu, ma naħu, għet nix fuq kollu, ġana biex dak li kun jajtija. Le, kunum għabdin fuq taħt. Imma di sigriti, Mario. Ma ndik sigriti għarriħ, mela l-lum għam taħu twali la xara, Stef. Twali xari, mil bira ħlaw. Tinta għabadu, minn taħtu mbatt t-profa taħbina għalem mula, ux. Fimt? Dan huwa xara, rattar dan huwa xara u dan huwa il. Iġbdu naqra ħra tijaj biex torjulu ma li stajkun. U sbaħtu lek parriċu kol, Stef, eh? Jek naqa mux, dirett, din ma ġara xej. Naħalik tkompli, għamur naqa dej ladies. Inti indunajt li jgħat naqra uni kollu. Xiex, fil-ma sens. Wieħed, waħda, tnejn, tlieta, erba, ħamsa. Dejjem, u din. Le, l-ġimgħa kelli, ta'? L-ġimgħa kelli, mallum, le, tollu, tlifnik. Girl power. Mela, all right, Abigail. Imma Mario, Mario, girl power, jinkoraġġi. Sorry, għax Marisa għalet girl power. Għatti l-amma Mario il-karattu tiegħu mit-tip li girl power jinkoraġġi. Ejja, ħafna, vera. Le, ma importax. Xeku, għala, le. Għas aħna ta. Nitħlu għal-ċellin. Najle, jirne xilu fost kullħat ċorta jitkellem, ġifiri. Imma nasa paċħar stajlista, mdorri pala stilista, mdorri man nisa. Mdorri man nisa. Mario, palissa jgħalqu lek il-mikrofon, għarra għan instema u inti le, ġifiri. Mela, il-etnħu gost, personalment, jina bħalli najda ħafna drabi u għattafti tilu, jinn l-iswet maħobux. Ġifiri, jek jistajku mar il-bis l-iswet. U meta t-mur għant il-ħwienet tal-ħwejjeġ bħalissa, beda diħel l-iswet imma tem ħafna kuluri. Di xi ħaġa tal-rebbi għaw tal-ħarifa, jew anka fix-xitwa ħanibqgħu narawhom. Le, fix-xitwa ħanibqgħu naraw il-kuluri xorta. Xi pjaċir. Imma l-iswet dejjem ħajkun hemm. Dejjem, dejjem, dejjem. Għax hawn nies. Almenu għandek kuluri, iva mażla. Imma nies iħossu miktar sejf jilbsu neutral colors. U l-kuluri ma jħobbuħx, għanzi jibżaw mil-kulur. Kem nafu għadi, bleta, mux aħdar, fatti għanna ġam su tħadra u l-ħazif l-ħagġa li għeddu, no leta, mux aħdar. Għanna ra, għalix mux aħdar, għabba li bedla. Għabba li bedla. Imma l-ħadar vera moda. Imma għaw ċertu postijiet li jemnu li l-ħadar u ġiblek il-fortuna ħazina. Umbat fil-televizjoni, fil-teatru, il-viola. Ulla laqas jiena ma nemmem daw l-affarijiet. Għax infatti l-lina, lina n-figura vera tajba biex ula ħafna affarijiet. Allura konna naqra inċerti li maħan nażlu, ma bat ħallejna l-aħħar għażla fija fidea. Għadni la fi li maħda hija favorita tiegħek. Għażlet il-favorita tagħna wkoll. Wkoll, wkoll. Imma għandna figura kollox ixraqla lina, jiġifieri. Kemm ħelwa dil-kezza. Eh, vera ħelwa, jiena ħadt is-sewda. Pala, vera. Iwa, xajta, ġvera ħelwa. Għax bil-qalzijiet. Bil-qalzijiet, pleated, dal-pliseu, eleganti. Spacious. Eħe, eżat. Ikolla k-akkazjon, ġili għajja najdu għakifini. Ikolla k-akkazjon, itta malaj. Ma nafussan il-bsuma. Dija, wahda minn dawk l-affarijiet.
Iva, għandi dik. Li di jem edajem. Di jem edajem. Di jem pal di little black dress, għax jem di bisim. Di tijaj, kważi kważi, għal-kem mux little, xorta tista it's a beautiful dress. Lipsa, għax di, sena, di sena mod, di sena di. U mela, pal di neġamsu, tu li s-sess ħagġa. Imma għal-min xaħat li rrit il-bex ħagġa, di ferdi, meġ li jem il-ġamsu. Ġamsu, skol, ħati stajl bisom imma. Tista tajt Iva, ta' skont il-size. Jina ħos ma ġir u li xiena. Jina ti forsi nsibu da' xej. Mħabbattul. Jina xo tkunt mux dejjem, għaxġili jitilaw naqra l-fuq. U tisbitċa naqra. Imma xintom twal, għale. Imma on the whole. Imma għaw brand, sali għamlu ġamsu si kajtiva. Mux dejjem, imma xoħut li mux dejjem jiġuk perfetti, jina jaġbuni ħafna. U it-tul tal-alza. Hemm xi ħaġa stabilita bħalissa? Bħala qalza ma nġamsu ġew in general. In general qed ngħid għaliex qed nara li qed isu x'inhu modra. Boots, qasir, sa hawnhekk kif. Naħseb jien qed sik more of a question li xi tħobb fil-bes. Kollox hu jisu. Jien bħalissa wide leg u kemm jista' jkun twila. Twila. Li jaħil iż-żarbatina l-qalzi fil-libsa jien illum. White leg u qasir. Da qasir, barak hemm qasir, tara? Ma dak għax m'għaġik sew. Taħseb għax twal? Għax twal, l-għu ma baqax jiġi. Pozittiva kien għeddi. Le, inti pozittiva, xin nesċelek id-dawara ma mortijak. Dik, dik il-verita. Inti wkoll issi problema la mobil biċertu ħwejjeġ ma' battul? Iva, speċjalment Iva, Iva. Ux. Ġeneralment il-ħwejjeġ rrid nippruvahom, ġifieri I'd rather go in a shop and buy locally milli. Milli ġibhom minn barra. You never know how it feels, you know? It's a closed box. Imma hemm brands li cater jew iktar attwal. Milli għalina. Ija, għax fil-fatt aħna nkunu rridu ntellgħu l-kaffa, ġifieri hemm żewġ brands partikolari li cajterja għalikom. Mbagħad aħna rridu nagħmlu l-kaffa essenzjali. Dik pereżempju barra l-kulur li misabiħ. Ma dak il-kulur xi. Kemm musabiħ. Għandha kulur inkredibbli. Għas-roża, isu fil-fjola. It's more of a magenta. Il-lajs kemm. More of a magenta. Kessu tukoll, inti apposta ġibtom. Iva, Iva, l-ewwel li tidna nuru alternativa lill-biesi, mhix hemm lill-biesi. Okej. U bħalissa Marisa għandha krejs fuq il-kazzuċ. Pereżempju tmur ġo post. Ħajjita kollha. Imma pereżempju tmur ġo post, naf li mar ġo post. U ma xraġ kazzuċ jew tnejn, għax ċat għaxra. Issa, eh? Kull kulur. Għax fil-vejt, għax fil-vejt, għax fil-vejt, għax fil-vejt, għax U l-armejt, għax kamar mejt vejt. Tat ħafna ħwejt, u xarmejt, sorry. Tat il-tat ħafna. Għax kull darba l-nil-taqaw, jow. Imma l-ammont ta' ħwejt. Dejem ħwejt. Li per esempio xrajtek, xrajtek. Ma nafx nxġorġat biħed. L-ammont ta' ħwejt li neħejt li użraben imma tnajdilkom li. U kif jirnesile? Es-segġerazzjoni. Kif jirnesile? Xiġifieri neħejhom. Le, kelli nagħmilha. Kelli namela, għax ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Ma diffiċli, għax jien pereżempju naqbad libsa u ngħid, għada s-sajf ma lbistix, u dik il-mentalità li suppost jek int ma lbistix da s-sajf, mela ma tista' tinti. U jien kamilt. Taħt is-soddaq taħta kelli xi baxt. Ma tagħġobni, forsi nilbis is-sena tiegħi. Għax inti tixtri ktar ħwejjeġ ukoll. U lek qatt ma ħlist jien nagħmilha għax hekk jiġri li ma dħalt f'da dieqa. Mish indaj li ċassajta. Talt f'dadija li ma bdejt nara xej, niftaħ u naf garbage bags u nitfa' ġifieri, dadija kbira. U ħafsejtni għah libera. Ija ta'. Meta ġili nagħti lek xi ngħid għandi top. Mela taf nagħmlu jumble sale for charity. Ara, jiena ċ-charity li tajta, jiena l-ċ-charity li tajta, jiġifieri tajt ħafna kollox iċ-charity tista' tajt. Li ta' ċert għal tiġibli xiktar għal tax m'għandix fejn impoġġi. Mamma mia. Allora kellu mura ċ-charity ieħor, fim tiva għax għal tiegħek li sena, ġibli xiktar, ġibli xiktar, għal tlejt lejtni. Le, ma ħafna vera anke daw għaw diversi llum il-ġurnata. Eżatt, imma ħadha partikolari ħafna intihom lila. But anyway, Iva, vera xtajta xar ġamtzuz nejlin. Mela, kom li għajli fuq dik il-viola. Għax dik xaġa li xtaqt nistaqsik. Yes. Zerbu, xta tilbes maħħa. Again, għawak skont it-tul, skont kemm inti twila. Jiġifieri, jiena per eżempju li t-tul taħwa perfetta lija li biex nilbes per eżempju zerbun bħal ta' nojlinek, ta' xejn eleganti b'takkuna. Jew kulur iswe?
dan il-kas, iswad is always safe. U bat muskont l-okkazjoni li kollok. Tajtaj kollok engagement jew xi ħaġa. Jiddependi anke fil-għodu jew fil-ħaxija. Fil-għodu fil-ħaxija mhux dik. Is-soltu mal-purple li mhur ħafna l-green. L-aħdar. But I wouldn't. You wouldn't. Ma tantx għadha u din dil titklexxja l-kuluri, ma tantx għadha. Eħe, but I not in this case. No, no, no. I wouldn't. Isma' ħaġa oħra għaliex hija għandha ċinturin tagħha nifisha jiena kif inħobb nagħmel, jien ħobb nagħmilhom daw ċinturin normalment il-kbar. Tkun sabiħa kieku tbidlu ċinturin tagħmilha biżomm ċinturin bil-fosos jew xi ħaġa. Infatti jekk konna ħa nagħmlu kieku tajni għal din il-jumpsuit jekk konna ħa nagħmlu x'kellhom ċinturini ħelwin. U għanna għan lipsa ċinturina, ma bat kivet najdu għanna lipsa. U għandkom uħra isa roza bla pjad dik xin jisoma l-istess. Dik ikta lipsa pero di. Sabiħa u kolla. Number one il-plisel, plisel baqa vera moda. Hold on. Pala, anka di għaddi tele helwa mens. U fatti għalek ġibni jom kolla, xkolla għadu li helwin il-bisi, thank you, Noilin. Again, għara kamme helwa. Again, Aileen, tim xkollox. Sempliċi vera. Kollox issa tilbis maħħa. Jena u t-tista tamil eleganti, t-tista tamil casual. Min ikollu naqra zaq? Naħseb li jrit jiskartom, le? No, ta. No. Jattija kompletament, vera, no jrit? Bil-fleeting. Believe it or not. U, għax mu ix s-sikkat mal-qat. Naħseb anka l-qat, sabres li t-twessa u jintilif. Għabbele kon naħseb għalek, imma mux il-kasa. Assina, jina kont naħseb li jekk inti ħalkom. Ma qabel kien it-top, l-upper part kien tkun iktar fitted. Daw l-istajlż huma iktar miftuħin. Allura jekk ikollok x'ismu jitellef speċi. Anke jkollok naqra ta' bust. Eżatt. Perfett, da' top hekk l-istess. Fil-fatt innota li dan iktar high bħala waistline. So it's perfect for someone who's a little bit more. U kien kollok naqra bust, tilbes dak il-vest minn taħt, perfectly safe jiġifieri. U anke l-fatt li qiegħda V hija perfett għalmin għandu bust kbir. Eżatt, no, qed ngħid lek vera, vera ħelwin dawn il-biesi, ħafna ħafna ħelwin. Tajjeb ta'. Inti ma tarx ħafna tilbes il-biesi hija. Issa taf x'nagħmlu. Ħajdek mhux daqshekk flowy. Nħobhom naqra fitted. All right. Iktar... Show my curves. Why not? Flaunted. If you have it, flaunted. Imma, immaġina kiktar top tkun casual. Yeah, I'm quite casual. Ta' mumma, naħtafum opportunita' metta nilbis xi ħaġa for an evening, like night out. Okay. Ta' kuna li naqra pulita. Different. Inħob, U inti jeb? Tim, it dependi fej sejra, sħam. Naħob niglem jana għammaj. Okay. Ta' kina f-winter, ta' kina f-fjerik, Dak il-jeans il-ġaketta tal-fer, All right. Jiddependi, fost il-ġimgħa tista' sarani bitrej su tgħidi minni, imbagħad fil-weekend tgħid illallu dik l-istess. Ma dik is-sabiħ, le li inti tkun tista' toħroġ tikrea din id-dera b'mod differenti. Imma kollox ta' nilbes. Ma ħobx ibqa' fuq l-istess stil, inħobb ħafna nbidda, eżempju ġiet ta' nies bl-isfet konni ġilda, mbagħad laż ta' nies nibarbi konni roża, jiġifieri li ħobb inbiddel. Dependi l-mood. Għajdin nafti minn fejn inti? Jiena nofsni italjana u nofsni maltija. Għalek l-isem u vera? L-isem u ġappunis. Tarġa? Ibit da xej komplikata l-istoria. U minn li manaħa italjana? L-papa italjan. Papa italjan, per jew teħxu għaw Malta? Iva, iva. Kelli 6 snin meta mużjajna unek. Ġifiri tista' tgħid li. I'm more Maltese than Italian. U għandek stil partikolari konna għedin nitkellmu għawne? Jena fuq dawn l-affarijiet għandi stil naqa partikolari. Jena nħobb ħafna l-planes, ma nħobbx ħafna l-kuluri. Aktar ma tkun plain, il-ħaġa neutrali. Ġifir gwarda roba tijak, sewda, griża, kannella. Il-maġġor parti Iva. Iva. Il-kontrarju tijaj. Kontrarju tijaj u kuluri tijaj. Għax, I always feel safe in them. Din għalija diffiċli nifhimha, għaliex jiena litterament meta nilbes kulur inħossu jtieni s-saħħa jtieni l-ħajja. Ma jkollokx ħabtit ġurnata li tgħid illum ħa nilbes isfar jew aħmar. Qed nipprova ta' anke da s-sajf provajt nilbes naqra kuluri and I'm getting into it imma bil-mod. But I think naħseb jiena bil-kuluri naħseb għandu xi qasam ħafna mal-personalità tal-persuna wkoll. Ġifieri għall-ħar saħna kollha l-istess jiena jgħidu kif inhi hemm jiena ra jiena kemm niklaxxja f'. Jien pereżempju glitters u fosos. Aħna nilbes. Iktar ma tgħidilx x'għandha ċoli. Anke jiena. Imma
marek għandu xaqsa ma l-karattru. Sabir mxaħġa, remarkajti laftetilu l-Marisa fuqa, jina għatma noħlom l-nilbes mid spotted ma blazer. Bil-fjuri. Taħdem. Għaxie, do patterns with patterns. Forget that out of the window. Le, xie. Boring. Naħseb li kolli nilbisa jina, ek. Naħseb li, naħseb jikritikawn n-nis. Jek tilbis inti, dik Marisa. Jek nisbisa jena. Għandi getaway pass jena. Naħseb. Jaxseb jek nġi jena jek għal-program. Naħseb n-nis jaxbu li jowin sejtin ħajs lejn. Ma jina naħseb għanejdlek għalix inti inti tkonxja li ħatilbes hekk. Marisa hija naturali għalija li tilbes hekk. Naħseb kif ngħidu kif iġġorrhom. U kif jafuk ukoll. U kif jafuk ukoll bħala. I find it brings out an artistic side to you when you're. Kemm inħobb niklaxxja jien il-marelli minn dejjem kont jiġifieri anke ma baqgħux moda xorta niklaxxja I don't care. Because dak il-karattru tiegħi hu. Jiena nħobb il-kuluri. Nipprova I combine outfits li jkunu koloriti ma mhux too much. Però, mbagħad fid-dwiefer jiena, I go all out, eh? Clearly. Ma dak xogħol, of course. You know, ma some people still like taf inti jkunu bl-aħmar, jħobbu l-aħmar biss, u neutrali biss. Jiena, anka yellows, oranges, jiena hop. Pinks, reds, blacks, grey, brown. Jiġifieri jista' jkun tkun outgoing bi how you dress tipo kulur tilbes ma mbagħad fid-dwiefer, some people are a little bit scared to go out of that comfort zone. Għax id-dwiefer libsa forsi tilbis għallum. U tajt leħi għandek xi xarbi. Imma dwiefer għandek xarbi. Nisimgħu għax jien hemm anzjuża. Mhux anzjuża, I'm looking forward to. Lin, intom semmejtu xie? Mira, wara, għaxanka jgħet, nkelle, għaxmarija buġeja, pallum ġimma, ma semmejtx il-Chrome. Yes. U jina ovvjament, jina kurjuza, tafuni, rrit nkun nafsunu l-Chrome. Allora, l-lum skofrejt l-Chrome. Rrit nkellim kawm dwaru. Għarfira kurjuza, kif hija applikata. Kif xel, kif ratu. Għattin ġibu mija, nuru. Jizib dek lest. Aha, ħanħallu hekk, ġifieri. Ħanħallu hekk. Taf qishek ir-reġina. Taf qishek tkun komda. Ismani, qishek ir-reġina, bħala s-sara, taf joqgħod naqra ġismu hekk, korona ra mtella hekk. Kif qed wasok lejn? Sissa naqra li qed tara. Qas jien għadni ma naf kif ġejja xahar illum. Vera sejjer. M'għandix idea. No, biex. Però qalli li ħajagħmel xi ħaġa differenti. Liex minħa volum. Liex bil-volum. U għalhekk għandha il- Għalhekk dawwarċina hekk għalissa tkun komda tilbes. Il-raffjoni da għara. Għatkemmin naħu. Immaġina n-nepotija palissa tara, kara n-nanna xiet jablu la. Dik musta tara fallum, naħseb. Le, vera musta tara fa. Jitolbu għal ID card. Mela, għankomplu naħdmu fuq li jina mraf tutor, fattissa kif nġu l-ugra, għan komplu nitkelmu kem fuq il-eyebrows għax palli ħataraw. Id-differenza kienet inkredibli u dan huwa ħena u vera. Ħena l-ammu, ħena, ħan iskelmu dwarek. Dan huwa ħena ħan iskelmu dwar anka kif persuna tista' tiddeċidi x'tagħmel x'ma tagħmilx. Però qabel xejn għandna ħan nitlaqgħukom ma' Daniel Patrick Borch għax kien magħna wkoll fis-sajf għall-auditions nintaqgħu miegħu. Kif aħna? Awejta. Odbiet għad komdu. Thanks. Mela, jilek għaw xej? Sorry? Jilek għaw xej? Jiva. Kif għed hossok? Awej, ta' għajmin ġili ġejt għu l-program ti għak iġifiri. Niftakar. Awej. Niftakar. Minti xeċetat, mela? Le, mux xeċetat, ta'. Xtaqmel fil-ħajja, Daniel? Mela, fil-ħajja, naħdem fajti, nikteb il-kodba u kol, nfatti stef darba stibdinti fuq il-program tagħha. Għattila nixtieq niġi, u niftakar kienet ċemplit li għallu nofsina għajt li smak tista tiġi fuq il-program u naf li kun live ġifieri kelli nippapara kollox. Niftakar kont ritni ta' miegħek biex nagħti kopja wkoll imma kienet diffiċli ħafna jiġifieri. X'tip ta' kodba tagħmel? Jien naqra ħafna jiġifieri nġib ħafna idejat ukoll anke mill-affarijiet li ngħaddi minnhom fil-ħajja ta' kuljum. Tip ta' kodba naqra fuq affarijiet li għaddu minnhom in-nies. Li tikteb. Sorry? Tikteb il-kodba? Iva, iva. X'tip ta' kodba tikteb? Eħa, affarijiet tipo romance nikteb, u affarijiet li naf stejja li jistgħu jgħaddu minnhom in-nies. Eżempju, jien naf tkun situazzjoni. L-aħħar ktieb li ktiebt. L-aħħar ktieb li ktiebt.
kien fuq tfajla li jitnafax maħħa u maċċettaċ, jisni provajt darba t-nejn u maġġinajt għat kiku ħvixt maħħa xkien jieġvis fi għalta u ktibta forma ta' storja jieġviri għall-inqas. U mużika? Kif? Mużika? Mużika, pala mużika nisma ħafna jieġviri jinkollu għanka fuq ix-xogħol u hekk. Naħseb iktar jisu mużika moderna tifhimni, ġifieri naħseb l-iktar. Tipo? Tipo trans music, affajiet iwa l-osko, taġobni ħafna pala. Ira l-osko. Pala band lokali iwa. Fil-karozza tiegħi għadni jilu ġejla, infatti sidi tagħhom għandek nisma'. Tajra. Tajra. Xi ħaġa li qatt li fil-filmat li ngħatlabtkom biex tibgħatuli qabel kienet li George Michael huwa l-father figure tiegħek. Għaliex ħassejt li għandu l-idea? Aha, ejwa, nafx naf li jogħġbok George Michael ukoll. Dik id-diska toġobni ma nafx meta fadnej. Sekonda waħda, u paċenza bija. Mhux id-diska semmejt inti. Le, le, u qalli li George Michael huwa l-father figure tiegħek. Allura jiena baqgħet. Michael huwa l-father figure. Le, mhux il-father figure, id-diska tiegħu father figure toġobni. Ma ftem nix sew jiena u le, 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 pala pala kieku kelli nażel diska. Għaxi George Michael kollox jista' jkun barra father figure. U kienet baqgħet f'moħħi il-ħaġa ġifieri. Diska father figure. U għalhekk hekk għax jaf li jogħġbok George Michael. George Michael, stemma, alright, tajjeb wis. Kelli ħafna filmat ix-xnara. Ija soltu meta mhux imkien. Anka meta mhux jintervju dejjem jgħidu li prova mexi ħaġa biex dak li jkun jiftakrek. Però eħa, u kont qed naqra wkoll darba kellek xi storja, kellek kont mort x'imkien, ammissierek Alla jaħfirlu, u kontu qegħdin f'xi wied, u kont li f'ċeżar għalbuna. U kont sibt, u kont sibtu waħda. Għandi ħafna stejjer kieku li ħafna drabi ġo xi waqt xi intervista jirnexilhom joħorġu xi sponda. Somm ma xin qed ninkwieta sa. Daffen tiegħek jew stalker. Naħseb għamil naqra riċerka. Naħseb għamil naqra. Ej, naħseb għamil naqra riċerka. X'ina naqra trasparenti u li jiġri ngħidu. Naħseb illi tal-każ Daniel għamil naqra riċerka. Is-soltu iwa naqra. Bdejna l-istorja xi interessanti. Le, kienet naf iżjed minn waħda, insomma, waħda minnhom marret kienet marret x'imkien hemm u minn għalija kienet ħafna xita u hekk. U tifgħu iż-żarbuna fuq iż-żwab hemm fuq il-karozza. Marrux imkien. U wara ftakru li speċi jisma' fejn huma fejn hu ż-żarbu. U kienu t-telfun sama, kienu sabba xo wahda jgħu. Wahda, wahda. U l-ohra għatma. U niftakar, kien żmien fejn li t-ixxulek żarbun, ma jixxulek xal xar. Jixxulek li t-tagħmel l-istaġun li ġej. Kelli xi 12-il sena. Ilu 10 snin jgħu. Kieku ikollok tiġi mod l-opportunità li tagħmel programm fuq it-televiżjoni? X'tip ta' programm tagħmel? Mela ħseb tip ta' programm kieku jien personalment naħseb xi ħaġa jisu kif inhu l-programm tiegħek. Imma jisu intervista forsi lin-nies raġuni jgħi għaliex ħafna drabi ta' nitqa' ma' xi ħadd jew nkun ħanitqa' ma' xi ħadd nagħmel riċerka fuq dak il-persuna jiġifieri nara x'jagħmel x'inkopp.